Għadna kemm ikkonkludejna l-restawr tal-Madonna tal-Rosario ta' Siġġiewi, xogħol ta' Mariano Gerada 1808. Kienet fistat delapitat ħafna, kellha ħafna ħsarat. Il-proġett tar-restawr kollu ġie finanzjat mill-Bank of Valletta. Grazzi mill-qalb tal-possibilità li ġejna offruti biex aħna nistgħu nistudjaw l-opra tal-arti ħalli naqraw fil-verità l-ħsara li kellha, naraw kif ġiet manifatturata biex aħna nkunu nistgħu nagħmlu l-interventi tagħna. Ħarġu diversi fatturi interessanti minn dan il-proġett fosthom li il-karnaġġjon kemm tal-Madonna u kemm tal-bambin kienu ġew overpainted, kienu ġew motija diversi legi ta' żebgħa u dawn reġgħu inkixfu mill-ġdid. Biex sibna li l-Madonna magħmula mod iktar ċar mill-bambin, tipiku ta' dak iż-żminijiet. Maħduma fl-injam, maħduma bil-metodu Spanjol. Użajna diversi techniques investigativi biex aħna stajna naqraw anke l-manifattura fosthom l-X-rays rajna li l-witch huwa magħmul minn speċi ta' mask fejn ġewwa huwa vojt biex setgħu ipoġġu l-għajnejn tal-ħġieġ. Kien hemm restawr antik li sar fosthom diversi losses, diversi areas fejn kien iż-żebgħa mitlufa u reġgħu kaħlu u reġgħu poġġew xi kolol. Imma anke dejn il-bambin sibna li kienu mpoġġijin b'mod differenti minn dak oriġinali. Għal daqstant tnatfet ġiet ikkonsolidata nqalgħu l-idejn u anke reġgħu tpoġġew b'mod kif rajna minn ritratt li sibna ritratt antik ġifieri skont kif dokumentat. Il-pedestal ukoll kellu ħafna ħsara l-pedestal tagħha ukoll ġie restawrat. Iktar dettalji dwar ir-restawr li sar se nagħtuhom fi preżentazzjoni l-parroċċa ta' Siġġiewi fl-4 ta' Ottubru. Din is-sena jaħbad il-50 anniversarju minn meta l-Bank of Valletta ġie mwaqqaf. U addirittura bħala parti mill-pjanijiet tagħna għal dawn iċ-ċelebrazzjonijiet ħsibna biex irroddu xi ħaġa lura għall-komunitajiet. U hawnhekk qegħdin fir-raba' kunċert li qegħdin nagħmlu bħala parti mill-outreach program tagħna u qed inżuru knejjes u istituzzjonijiet oħrajn fejn il-Bank of Valletta huwa marbut ma' xogħlijiet ta' restaw ta' ċertu prestiġu. Hawnhekk din id-darba qegħdin is-Siġġiewi fejn baran għanna l-Madonna tal-Rosario, għanna wkoll il-Golgota li kienet ukoll supportjata u sponsorjata mill-Bank of Valletta restawr tagħha. Bħala komunità hekk aħna grati ħafna hekk li qed naslu fit-tmiem ta' dan il-proġett ta' restawr hekk din l-istatwa tal-Madonna tar-Rosario hekk għażiża ħafna għalina mhux biss fuq livell ta' parroċċa manka fuq livell nazzjonali hija xogħol imprezzabbli ta' Mariano Gerada li m'għandu bżonn l-ebda introduzzjoni u allura għalina li din l-istatwa qed terġa' tieħu l-ħajja don hekk qed terġa' tiġi għall-glorja oriġinali tagħha huwa ta' pjaċir kbir għalina bħala komunità. Ovvjament irroddu ħajr il-benefattur prinċipali il-main sponsor ta' dan il-proġett il-BOV il jissa l-snin twal ilu jissapportja restawr ta' opri ta' arti fosthom anka fil-parroċċa tagħna stess ftit ilu anka għandna fil-restawr tal-kwadru tad-Duluri. Niħu l-okkażjoni jekk nirringrazzja mill-qalb f'isem il-komunità parrokjali il-BOV għas-support tagħhom. Huwa ta' unur għalina bħala Bank of Valletta fis-sena tal-50 anniversarju li konna parteċipi f'dan ir-restawr ta' din l-istatwa tal-Madonna tar-Rosario li għandha l-fuq minn 200 sena. Is-support li tajna wkoll it-tim ta' Agata, illi ħadmu qatih
biex ħarġu dak l-element oriġinali, dettall inkredibli, fejn reġataw l-istatwa, dik id-dera tant sabieħa, tant majestuża. Jiena kelli l-okkażjoni li nisma' mill-viċin l-interventi li saru kemm fuq l-istatwa nnifisha, kif ukoll fuq il-pedestal u anke kif inħadem ix-xogħol. U f'din is-sena tal-50 anniversarju qed inkomplu nroddu lura lis-soċjetà investiment fl-arti, fil-kultura, l-istorja u l-patrimonju Malti. Inħeġġu ħadd ieħor biex jimxi fuq l-eżempju tal-Bank of Valletta sabiex inkomplu nżommu dan il-patrimonju hekk rik, hekk vast u li jagħti opportunitajiet lir-restawraturi oħrajn sabiex inżommu dak li għandna f'sitwazzjoni aħjar minn dak li sibni għall-ġenerazzjoni li ħajjiġi warajna. Grazzi lilkom.